F'Marzu, in-nies jirreġistraw għax-xogħol kienu jammontaw għal 9,433, l-akbar ċifra tal-qatt f'dawn l-aħħar 12-il xahar. Ċifri maħruġa mill-NSO juru li n-nies jirreġistraw għax-xogħol kienu ilhom minn Jannar juru xejra konsistenti ta' żieda dan b'riżultat tal-kriżi politika u l-inċertezza li fil-perjodu tal-miliet kienet diġà ħallit daqqa sinifikanti. Issa, fl-ewwel ftit ġimgħat tal-pandemija, il-qatt diġà żdied b'415 il-ruħ. Intant, waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri, NetNews kwota stħarriġ li sar mill-Malta Employers Association illi wera li ħafna minn negozji mhux sodisfatti bl-iskemi mħabbra mill-Gvern. Fid-dawl ta' dan kollu, l-MEA talbet lill-Gvern biex ikun hemm tnaqqis fil-kontijiet tal-enerġija kif ukoll tnaqqis fir-rata tal-VAT biex l-ekonomija tkun tista' tibda tirkupra. L-oppożizzjoni orrajt għamlet il-proposti tagħha fosthom li titqajjem l-ekonomija billi tagħti voucher ta' 50 euro lil kulħadd, qalet li rridu nagħtu l-għajnuna lil kulħadd, rridu nagħtu nraħsu l-konti ta' dawl l-ilma. Resqet ħafna proposti. Aħna għandna mudell ekonomiku differenti. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Ekonomija qal li l-Gvern qed jara kif se nibdew nirritornaw għal ħajja normali. Ħejjejna pjan li qed niddiskutu issa wasalna wkoll fl-aħħar diskussjonijiet mal-awtoritajiet tas-saħħa fejn issa nibdew eventwalment inħabbru kif nibdew nirrelaxxaw ċertu miżuri li ħadna qabel u hemmhekk nistgħu nibdew naraw ċerti negozji li bdew jiftħu bil-mod. Għalkemm ftit wara waqt il-bulettin mediku, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci ma kommentitx ruħha fuq meta jistgħu jerġgħu jibdew jiftħu l-ħwienet.